Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu: Mulej, għallimna nitolbu bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U qalilhom: Meta titolbu għidu, Missier, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna għax aħna wkoll naħfru lil kull min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Qalilhom ukoll wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs tal-lejl u jgħidlu: Ħabib, islifni 3 ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih. U l-ieħor wieġbu minn ġewwa u jgħidlu: Iddejjaqnix, issa l-bib magħluq u wliedi qegħdin fis-sodda miegħi, ma nistax inqum nagħtik. Nidilkom li jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqum u jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba l-wiċċ sfiq tiegħu. U jien ngħidilkom: itolbu jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu jiftħulkom, għax min jitlob jaqla, min ifittex isib, min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jagħtu ħuta minflok ħuta jagħtih serb. Inkellek jitolbu bajda jagħtih skorpjun. Mela jekk intom niżżina bħalkom tafu tagħtu luljietkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewwiet jagħti Spiritu Qaddis il dawk li jitolbulu. Dal-Vanġelu eżistijej huwa minjera għal ħajja tat-talb. Il-vrus li qrajna mill-Evanġelju skont San Luqa huma rikki fit-talim, f'katakezi dwar it-talb li ħan jieħdu ftit letteralment pinzellata minn dan kollu. L-ewwel ħaġa naraw li Ġesu kien qed f'post jitlob u wara illi jitlobu illi l-oħrajn jitolbuh biex jgħallimhom jitolbu. U dina tiġi l-ewwel talima tagħna eżistijej. Aħna n-nies x'jistennew mill-Knisja? Forsi għal-ewwel ħaġa li ġirna f'moħħna jistennew li l-Knisja tagħmel atti ta' karitajiet, il-Knisja għandha titkellem, il-Knisja m'għandix titkellem, il-Knisja m'għandix tindaħal, il-Knisja għandha x'tagħmel ħaġa oħra. Hawnhekk jurina li waħda mill-affarijiet illi n-nies għandhom jistennew mill-Knisja għax jistennewha minn Ġesu hija illi nagħlmuhom jitolbu. Il-mistoqsija profonda hija din: għaliex in-nies ta' żminijietna ġieli mhux dejjem jitolbuna biex nagħlmuhom jitolbu? Faċilment nitfawha fuq il-bniedem u ngħidu għax mill-materjaliżmu ma jridux jafu u tant raġunijiet oħrajn, però jista' jkun hemm raġuni oħra. Jista' jkun għaliex it-talb fina l-insara mhuwiex is-sigriet tagħna. Setu jitolbu l-Ġesu għallimna nitolbu għaliex wara li talbuh din il-ħaġa, kienu jafu ta' madwaru illi t-talb kien is-sigriet fil-ħajja ta' Ġesu. Kollox uħollu jorbot f'din ir-relazzjoni tiegħu mal-Missier. U meta qed jgħidulu għallimna nitolbu qed jitolbuh biex hu idaħħalhom f'din l-intimità tiegħu, f'din ir-relazzjoni tiegħu mal-Missier. Allura għallimna kif Ġwanni għallem, però kieku ridu t-talim ta' Ġwanni kien jifqu fuqu. Ridu t-talim ta' Ġesu. Għax ma ridux ir-relazzjoni ta' Ġwanni malla ma' relazzjoni ta' Ġesu malla l-Missier. Aħna bħala Knisja eżistijej, dak li tibaqbaq fina hija relazzjoni malla. B'tali mod li ħadd ieħor l-inna rid jgħidilna għatini dak li għandak int, għallimni nitlob kif nitlob int. Imbagħad naraw eżistijej il-kontenut tat-talba tal-Missierna. Għandna żewġ verżjonijiet tat-talba tal-Missierna fil-Vanġelu skont San Matta u l-Vanġelu skont San Luqa. Dik li aħna nitolbu b'mod normali hija kif hija fil-Vanġelu ta' Mattew, f'Luqa għandha f'xi varjanti f'żgħar. Imma il-Missierna nistgħu nħarsu liha b'żewġ modi. Nistgħu nħarsu liha bħala talba fiha nfisha. Li ngħidu dik it-talba kif il-fatti aħna nagħmlu fil-quddiesa, fil-liturġija tas-sigħat, fit-talba tar-Rużarju. Però il-Missierna hija wkoll mod ta' talb illi fil-qosor ħafna
jatina relazzjoni ma'Alla u bejnietna u 7 għamliet 7 petizzjonijiet fil-ħajja tat-talb. Ħandurhom ta' malajr. L-ewwel ħaġa ir-relazzjoni tagħna ma'Alla qed ngħidulu missier, allura aħna ta' wlied, imma missierna allura ta' aħwa. Mela mhix kwistjoni li nitlob jiena u Alla u daqshekk, imma jiena ma'Alla fil-komunità nisranija għalhekk hija missierna. Imma fil-missierna ħantolbu 7 affarijiet. L-ewwel ħaġa hija jitqaddes ismek, illi aħna verament infaħru, nbierku, naduraw, inqadsu l-isem ta' Alla. Mela it-talb tal-qima, tal-adorazzjoni tat-tifiri. Tiġi saltnatek li aħna rridu s-saltna tal-Alla x'inhi, is-saltna tal-Alla hija Ġesu innifsu. Aħna nixtiequ li Ġesu isaltan fil-qlub tan-nies. Meta aħna nitolbu l-ewwel infaħru l-Alla, it-tieni nitolbu li tiġi s-saltna tiegħu fuq dil-art li Ġesu jammar fil-qlub ta' kull bniedem. Ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Mela aħna ħanitolbu sabiex ukoll isseħħ ir-rieda tal-Alla, mhux li rridu aħna, imma li jrid Alla. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, hawnhekk fejn anke nitolbu għall-affarijiet materjali fil-ħajja tagħna eżistiju. Aħfrinna b'nubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina. Aħna nitolbu allura f'dan il-moment il-maħfra eżistiju tagħna imma impliċita fiha mill-maħfra tagħna lejla dewwa. Niftakru eżisti li l-imħabba lejla dewwa l-maħfra li l-għadu hija parti mill-qofol tal-imħabba tagħna bħala nsara. Daħannix fit-tiġrib, propjament tħallini xnaqgħu fit-tiġrib. Meta aħna ngħaddu miż-żmien tal-prova, x'Alla jgħaddina miż-żmien tal-prova fil-ħajja tagħna eżisti. Tant qaddisin, tant persuni fil-Bibja Alla għaddihom iż-żmien tal-prova, mhux biex isawwathom imma biex jikxef x'hemm f'qalbhom u biex jippurifikhom. U nitolbuh biex fit-tiġrib aħna ma naqgħux. Kif hu stess qatal lill-apostli fil-Ġetsemani jitolbu biex ma titlux dan it-tiġrib. Iżda ħlisna mid-deni, propjament biex jeħlisna mill-ħażin li hu x-xitan, it-talba lura anke ta' liberazzjoni. Mhux ħanatlu fil-fond fit-talba tal-missierna maraw li l-petizzjonijiet li hemm fit-talba tal-missierna jistgħu jkunu modi differenti ta' kif aħna nitolbu u fil-fatt huma wkoll programm tal-ħajja tagħna bħala ulied. Imbagħad fil-Vanġel Ġesu jkomplejtina l-parabola li turina kemm għandna nibqgħu nitolbu b'insistenza. Eżisti, nitolbu b'insistenza lil Alla, mhux għax Alla ma jafx il-bżonnijiet tagħna jew biex noħdulu rasu forsi jeħles minna u qed nitolbuh, le. Ma meta nitolbu b'insistenza titqawwa l-fidi tagħna, il-perseveranza saħħaħna fil-fidi, il-perseveranza li tippurifikana mill-affarijiet umani tagħna biex aħna neħlu dejjem aktar fit-talba tal-Ispirtu u nfittxu dejjem aktar ir-rida tal-Alla u nesprimu il-fiduċja u t-tama tagħna f'Alla. Imbagħad Ġesu dan però jorbtu dil-perseveranza fit-talb Ġesu jorbota ma' grazzja partikolari. Itolbu ta' Alla u fittxu sibu ħabtu jiftħulkom, ma xiex jorbota. Ma li nitolbu l-missier biex jimlina bl-Ispirtu Santu. Eżistijaj. Ma nistax nispjegalkom, infemkom, kemm huwa essenzjalissimu li aħna b'mod perseveranti ta' kuljum nitolbu l-Ġesu jimlina u jfawwarna bl-Ispirtu tiegħu. L-Ispirtu Santu huwa dak li jaħdem fina l-opera kollha ta' Alla. Dak li qaddisna, dak li użana, dak li purifikana, dak li kellimna. Mingħajr l-Ispirtu qaddis ma aħna xejn eżisti. Ġesu qed jitlobna biex nitolbu bil-ħerqa b'mod kostanti għad-don tal-Ispirtu Santu l-apostli dan kollu għexu anke fiċ-ċenaklu flimkien ma' Marija. Jalla dan il-Vanġelu jitratta dwar it-talb eżistijaj verament idaħħalna f'din it-talba mhux biss bħala talba fejn fisa imma bħala mod kif aħna nitolbu u jara l-Vanġelu jħalli fina x-xewqa li nimtlew dejjem aktar bl-Ispirtu ta' Alla u jekk nagħmlu dan il-muriet naslem.